F'lejla memorabbli fil-belt storika ta' Tallinn fl-Estonja tfakkar is-60 anniversarju mill-indipendenza ta' pajjiżna, ċerimonja li għalija attendew uffiċjali minn Malta u mill-Estonja, kif ukoll ċittadini Maltin residenti fl-Estonja. L-ambaxxatur Malti għall-Estonja u l-Finlandja, Kenneth Vella, spjega li din is-serata fakret mhux biss anniversarju importanti għal Malta, iżda kkonfermat il-kooperazzjoni mill-qrib li qed tikber bejn tliet pajjiżi. L-ambaxxatur saħaq kif Malta tiċċelebra diversi avvenimenti storiċi fl-2024. 60 sena mill-kisba tal-indipendenza, 50 sena minn mindu pajjiżna sar Repubblika, 45 sena mit-tluq tal-Ingliżi u 20 sena minn meta Malta ssieħbet fl-Unjoni Ewropea. Kenneth Vella qal li minkejja d-distanza ġeografika, Malta, l-Estonja u l-Finlandja għandhom ħafna x'joffru lil xulxin. Kollaborazzjoni li diġà ħadmet f'diversi setturi bħall-edukazzjoni, is-saħħa, it-turiżmu, il-kultura, it-teknoloġija diġitali u taħriġ fil-qasam tal-intelligenza artifiċjali. F'Marzu fil-fatt ġie ffirmat memorandum bejn l-edukaturi Maltin u dawk tal-Estonja. Dan fil-waqt il-qasam tas-saħħa wkoll żviluppi pożittivi ftehim sabiex jiġu provduti għodod terapeutiċi ġodda. Imbagħad hemm qasam tat-turiżmu fejn ġew introdotti titjiriet diretti bejn Tallinn u Malta, fil-waqt li nibtu wkoll kollaborazzjonijiet kummerċjali.